Clint Mansueto ma kienx biss jaqla l-pjaċiri, iżda kien ifittex illi jaqlaw il-pjaċiri lilu wkoll. Il-Gazzetta Times of Malta rrapportat illi għandha chats bejn Clint Mansueto, ex-direttur tal-liċenzji fi ħdan Transport Malta, u Ray Mizzi, ex-uffiċjal fl-uffiċċju tal-Prim Ministru illi issa jaħdem fil-qrib mal-Ministru Michael Falzone, chats illi juru kif Mansueto talab lil Mizzi biex iqabbiżlu ż-żewġ tfal tiegħu fil-waiting list għal ċentru ta' childcare partikolari. Għaluli illi hemm waiting list Mansueto kien qal lil Mizzi lura f'Lulju tal-2018 bidan tal-aħħar iwieġbu illi se jara kif se jirranġalu. Xahar wara jidher illi kien għadu qed jistenna li jirranġawlu għax reġabat lill-uffiċjal tal-Customer Care fl-OPM. Mizzi iwieġbu illi l-problema kienet illi s-sistema tikxef minnu fih illi xi ħadd ikun qabeż il-lista. Għallu li wieħed minn hawn u minn hemm kien jirnexxielu jirranġalu madankollu tnejn kienet diffiċli għalkemm f'lokalità oħra kien qallu illi seta' jaqbih. Minkejja li sar tentattiv mit-Times sabiex jieħdu l-kummenti ta' Ray Mizzi, dan ma kellimhomx. Intant, issa illi għaddew jiem sħaħ minn dawn l-allegazzjonijiet kollha u evidenza ta' chats, il-Prim Ministru Robert Abela għadu qed jiddefendi l-aġir tal-Customer Care tal-OPM bin-narrattiva ta' Abela u l-Ministri tiegħu tkun xeħlif attakk fuq il-medja. Skoprew id-dinja llum jew għamlu investigazzjoni li skoprew xi ħaġa. Nibda billi ngħid li hija storja riċiklata li bdiet sentejn ilu b'investigazzjoni li saret mill-entitajiet u l-awtoritajiet tagħna. U l-awtoritajiet tagħna għamlu investigazzjoni kif kellhom jagħmlu fejn sabu li kien hemm allegati irregolaritajiet resqu lil persuni l-qorti aktar minn sena ilu, jiġifieri qed nitkellmu hawnhekk dak li suppost ġie żvelat illum fuq xi ħaġa li ilha quddiem tinstema' b'mod pubbliku miftuħ quddiem il-qrati tagħna għal aktar minn sena u fejn sabu illi l-affarijiet saru bl-aktar mod leġittimu. Il-pulizija allura ma resqetx il-ħadd. Min qed jipprova, all right, joħloq sitwazzjoni ferm akbar milli sempliċement biex joħloq il-proċess ta' kuntatt bejn il-poplu u l-gvern, bejn il-poplu u l-politiku, hemm ukoll għax jiena konġurnalist. Il-ġurnalista tajt tal-Jacob. Diviża assoluta fuq dan l-aġir u min qiegħed iwettqu. Dak hija waħda mill-funzjonijiet ewlen li għandu l-politiku fis-sistema politika Maltija. Issa jekk qed ngħidu aħna li s-sistema il-mod kif taħdem is-sistema politika Maltija ma jgħodx għal dan il-pajjiż, hemmhekk jiena wieħed minn dawk li ma naqbilx. Is-sistema fl-opinjoni tiegħi neċessarja biex wara demokrazija tal-pajjiż. U rifjut totali biex jagħmlu apoloġija minkejja l-assoċjazzjoni ta' min ħaddem fi stqarrija pubblika sostniet illi Abela għandu jagħmel apoloġija għaliex qed jistidel l-anarkija bil-politika tal-klijenteliżmu u nepotiżmu. Titlob apoloġija għal dak li seħħ? Nitlob apoloġija x'għandna lin-nies fil-bżonnieta. Francesco Catania, għal Net News.